Jerġa' jirritorna fil-Palazz tal-Verdala s-sitt sena nfila l-avveniment The Illuminated Trail li għal ħafna huwa meqjus bħala waħda mill-aktar esperjenzi maġiċi fl-istaġun tal-festi tal-miliet. Ma' TVM News, l-organizzatriċi ta' The Illuminated Trail, Sarah Aquilina, qalet li għal din is-sena l-avveniment huwa akbar u isbaħ bl-introduzzjoni ta' esperjenza interattivi ġodda lin-nies qatt ma raw bħalhom. U sena wara l-oħra qegħdin inkabru u nkatru żjed f'dal-ġonna x'namlu. Ovvjament ħafna mill-lanterns li għandna d-displays huma kollha ġodda jgħidu hekk huma ftit minn dawk li ħallejna li huma favoriti tan-nies li jibqgħu jsaqsuna għalihom. U żidna wkoll apart il-lanterns beyond that zidna wkoll attrazzjonijiet li huma tad-dawl. Għandna wkoll interactive spheres fi jinbidlu id-dawl flimkien mal-mużika hija esperjenza differenti jgħidu hekk hija maġika. Il-ħsieb ta' dan l-avveniment imur lil mill-ferħ tan-nies li jżuruh. Aħna dejjem minn tal-ewwel li ngħidu tal-event hija dejjem il-Malta Community Trust Fund, ġifieri aħna biħġarna dejjem nagħtu din id-donazzjoni li ngħidu mill-ħafna li jkollhom bżonn aħna din nagħtu hemmhekk il-kontribut tagħna li nemmnu li tagħmel differenza. Fil-ftuħ uffiċjali l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono qalet li l-avveniment joffri mhux biss spettaklu ta' dawl, iżda wkoll opportunità biex il-familji jiskopru l-wirt storiku u arkitettoniku tal-Palazz Verdala. Fakret ukoll il dawk kollha li jżuru l-avveniment li jkunu qegħdin jagħmlu ġest ta' karità għal Malta Community Trust Fund li tajn tant u tant nies li jkunu fil-bżonn. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Charles Manjon iddeskriva dan il-post bħala wieħed ta' meravilja għax fost oħrajn huwa mera ħajja ta' kreattività u attenzjoni għad-dettall ta' kull sena li qiegħed tkompli jiżdied.